Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Meta tisma' l-kelma safar, x'inhi l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħok? Jien l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħi hija l-ajruplan. Iżda kontu tafu li tista' ssifer xorta waħda mingħajr ma taqbad ajruplan? Minflok tivvjaġġa bl-ajru, tista' wkoll tivvjaġġa bil-baħar. Peress li Malta hija gżira, bil-forsi konna nużaw il-mezz ta' trasport tal-baħar jew tal-ajru biex naslu f'pajjiż ieħor. Zizi u sħaba qed jistennew tal-linja tasal. Zizi hawn, Nunu hawn, Baba hawn, Kika hawn u Tetu fejnu. Ara wasal issa, għal daqsxejn ma tilifx tal-linja. Illum Zizi u sħaba se jmorru mawra sa Għawdex. Jaslu ċ-ċirkewwa immissa biex se jaqsmu għal Għawdex. Tgħid jowm huwa, imma Kika qed tgħidilhom li tibża li tiltaqa' ma' xi ħuta kbira u taħsada. Tetu qed jgħidilhom biex jgħajtu lil xi għajkla, forsi tista' twassalhom hi. U ma tarax Tetu, Malta m'għandniex safar kbar hekk jgħixu fis-selvaġġ. Tetu issa jgħidilhom biex jgħajtu lil xi dragun kbir bil-ġwienaħ, żgur li jwassalhom. Ara, ġejja dajsa mill-bogħod. Żomm daqsxejn, dak vapur, mhux dajsa. Dajsa tkun ħafna iżgħar minn vapur. Ara, din dajsa u dan vapur. Dan li riesaq lejn Zizi u sħaba huwa l-vapur ta' Għawdex. Il-vapur ta' Għawdex jagħmel ġurnata sħiħa jisalpa bejn il-gżira ta' Malta u l-gżira ta' Għawdex. Ġej u sejjer. U jerġa' jiġi u jerġa' jmur. U kull darba li jmuru jiġi jwassal in-nies minn Malta għal Għawdex jew minn Għawdex għal Malta. Xi pjaċirux. Zizi u sħaba jitilgħu fuq il-vapur ta' Għawdex. Ara, il-kaptan tal-vapur għadu kemm tas-sinjal li l-vapur ta' Għawdex lest biex isalpa minn Malta. Ara xi ħlew ġie jżurna denfil ukoll. Fis-sajf jekk tmur xi dawra bil-karozza madwar il-port tal-Furjana, żgur li tilma' ħafna bastimenti kbar tal-kruċiera. Dawn ikunu qishom lukanda fuq il-baħar. Ħafna nies jażlu li minflok isifru bl-ajruplan, jaqtaw biljett u jmorru dawra ma' ħafna portijiet f'pajjiżi differenti fuq bastiment tal-kruċiera. Fuq il-bastiment tal-kruċiera tista' tgħid li ssib minn kollox. Ħafna ristoranti, mezzi ta' divertiment, pixxini. U wara kollox, ħafna u ħafna kmamar fejn wara ġurnata xalar it-turisti kollhom fejn jistrieħu. Jeżisti min ikollu wkoll jott kbir li fuqu jista' jqatta' ftit jiem ta' mistrieħ mingħajr ma jkollu għalfejn jinżel fuq l-art. Għaliex dawn il-jottijiet ikunu mamra bi kmamar tal-banju, kċina u anke kamra ta' sodda waħda jew aktar. Inti ġieli rkibt fuq xi bastiment tal-kruċiera jew fuq xi jott. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera